Evitat inċident aktar serju meta ċinto li mhux ħażin ċeda waqt li membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kienu qegħdin ineħħu siġra f'Ħallija. Is-siġra kontroversjali ta' biswit iċ-ċimiterju ta' Ħallija spiċċat f'nofs dibattitu sħiħ kaġun tal-periklu li kienet qed tikkawża. Is-siġra kienet qed tittawwal minn ġo proprjetà privata għal fuq triq traffikuża b'periklu għal vetturi ta' ċertu għoli li jgħaddu minn taħt il-frijej ħoxlin tas-siġra. Sa minn meta s-siġra tfaċċat fuq il-midja b'ħafna jiġbdu l-attenzjoni dwarha tpoġġa ħadid u tejp fit-triq biex il-karozzi ma jgħaddux minn taħt is-siġra. Net News laħaq mar fil-post qabel ma tneħħiet is-siġra fejn innota li t-triq qabel kienet idjaq. Imma s-siġar mhux neċessarjament dejjem jaħtu huma li jista' jkun li s-siġra spiċċat fit-triq għaliex it-triq kellha titwessa u l-bankina spiċċat daħlet iktar il-ġewwa. Aktar tard membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili marru fuq il-post biex ineħħu s-siġra fejn fil-proċess waqgħet ċint privat li fuqu kienet qed isserraħ din is-siġra. It-ħassib dwar din is-siġra tqajjem wara inċident fatali fiż-Żurriq illi ħalla 2 mejta meta double-decker tkaxkret ma' siġra illi wkoll kellha l-frijej tagħha jittawlu għal fuq it-triq. Inċident fuq skala iżgħar seħħ fit-tela tas-Saqqajja fir-Rabat meta van baqa' dieħel f'siġra bix-xufier iġarrab xi feriti.